Minflok jiddefendi lill-vittma, l-eks kandidat Laburista rid ixewwex lin-nies kontrija. Dan ġie żvelat fil-qorti fejn l-investigaturi semmew ċezzi li fihom il-kap eżekuttiv tal-Orkestra Nazzjonali u r-raġel li ammetta li wettaq atti ta' fastidju sesswali fuq il-post tax-xogħol ftehmu u kompluttaw biex igidbu lill-vittma bilan xejn ma joħroġ fil-beraħ. Fost il-messaġġi ta' Sigmund Mifsud lil ħati u qallu issa xogħolna huwa li nxewwxu n-nies kontrija. Sigmund Mifsud kien jgħid lill-vittma ta' fastidju sesswali biex tħassar ir-ritratti oxxeni li kienet tirċievi mingħand l-individwu li ammetta fil-qorti dawn ir-rejati u li l-impjegat tal-orkestra qalulhom li min kien se jitkellem se jiġi meqjus bħala kompliċi. Meta t-tnejn kompla jinstema' dan il-każ serju, issemma li hemm chats u video messages bejn il-ħati ta' fastidju sesswali u Sigmund Mifsud fejn huma jikkomplottaw biex igidbu lill-vittma. Meta din kienet istess li talbet għall-għajnuna. Fl-istess waqt lanqas il-Ministru Owen Bonnici ma rrapporta l-każ lill-Pulizija. Il-kompilazzjoni qed tinstema' quddiem il-Maġistrat Gabriel Lavella bl-Ispettur Gabriel McAuliffe jgħid li hu kellu għad-dispożizzjoni tiegħu rapport dwar fastidju sesswali li sar minn impjegata li taħdem fl-istess post. Qaltlu li l-harassment beda minn dan ir-raġel li kien moħħu biex jagħmlilha massaġġi f'dara u hi ma kienx tkun komda b'dan kollu. Ix-xhud semma wkoll kif Sigmund Mifsud kien qed jagħmel xi laqgħat biex iwaqqaf ir-rapporti li kienu għaddejjin minn din l-impjegata. Imbagħad meta daħlet littra ta' riżenja, l-eks kandidat Laburista ma rid jibgħat xejn lis-Segretarju Permanenti qabel ma jkellimha one-to-one. Il-qorti intant ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni favur il-vittma għal perjodu ta' 3 snin fejn Sigmund Mifsud ma jersaqx lejha jew b'xi mod jikkomunika magħha. Il-kompilazzjoni se tkompli fil-5 ta' Jannar.